Diversi familji u tfal kellhom l-opportunità jiskopru ġmiel in-natura permezz ta' mawra fuq il-baħar fuq inizjattiva ta' BirdLife Malta bħala parti mill-proġett Life Pen Puffinus ta' aktar minn 3 miljun euro li huwa mifrux fuq 5 snin u konfinanzjat mill-programm Life tal-Unjoni Ewropea u mill-Ministeru għall-Agrikultura is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali. Dan il-proġett għandu lan li proteġi b'mod speċjali l-garnija u ċ-ċiefa li nsabu taħt id-dida minħabba annimali invażivi bħal ferin li attakkawhom u l-qbit bla mistenni ta' dawn l-asafar f'tagħmir tas-sajt fuq il-baħar. Malabex tal-ġimgħa daw kollha fuq id-dgħajsa mamra apposta setgħu jaraw tajja ta' ċief jistrieħu fuq l-ilma taħt l-irdumijiet ta' taċenċ qabel jidħlu lura fil-bejt tagħhom f'dawn l-irdumijiet. F'pajjiżna għandna 2% tal-popolazzjoni dinjija ta' dan l-għasfur tal-baħar, bejn 3,000 u 4,000 par ta' ċief li madwar 1,000 minnhom ibejtu f'dawn l-inħawi. Dan l-għasfur tal-baħar għatta ħajtu fuq l-ilma u jersaq lejn l-art biss biex ibejjet. Jingħaraf mid-dar gris li jagħti fil-kannella, iż-żaqbajda u l-munqar isfar. L-iżvilupp qed niġġis mid-dawl u l-qbid bla mistenni inċidentali qed ikun taxkiel għal din l-ispeċi. Iċ-ċiefa li l-għena tagħha ttir fil-baxx fuq il-mewġ hija magħrufa għal mod kif matul l-istaġun tal-bejta tinġabar fi gruppi imdaqsa u tifforma dawk li jsejħu rafts fejn mijiet minn dan l-għasfur jistennew li tinżel ix-xemx biex kif jidlam jidħlu lura fil-bejta tagħhom. Dan il-fenomenu naturali mill-isbaħ joffri spettaklu mhux tas-soltu u jdum għaddej kemm idum il-perjodu tal-bejta bil-qofol jintlaħaq f'Ġunju u f'Lulju. Iċ-ċiefa tbit biss bajda waħda fis-sena u għalhekk huwa importanti li dan l-għasfur jiġi mħares sew għax jekk din il-bajda tintilef tkompli tonqos il-popolazzjoni ta' dan l-għasfur tal-baħar li huwa protett u klassifikat bħala vulnerabli.